Fis-sigħat li għaddew ma' One News, il-President tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli qalet li l-fuljet anonimu mimli b'allegazzjonijiet folots intbagħat lill-eluf ta' ħaddiema taċ-ċivil billi inġibdet l-informazzjoni tagħhom minn fuq ir-Reġistru Elettorali. Dak li qalet Marta Sportelli iżda ma jista' qatt ikun minnu għaliex mir-Reġistru Elettorali huwa impossibbli li jkun identifikat l-impjieg tal-votant. Għalhekk qed ikompli jkun ikkonfermat kemm ix-xibka ta' spjunaġġ li kienet żvelata lura fl-2009 wara email bibgħuta bi żball mis-Segretarju Ġenerali Pawlu Borġu Liver qed titħaddem. Dan il-każ kien investigat mill-Kummissarju dwar id-Data Protection li kien wissa li kienu jkun hemm konsegwenzi serji fuq il-privatezza tal-individwi li kieku l-pjan ta' Pawlu Borġu Liver kien implementat. Il-ksur tal-liġi tad-Data Protection huwa reat serju. F'subartiklu 2 tal-artiklu 12 tal-liġi jingħad b'mod ċar li d-data personali sensittiva tista' tiġi proċessata jekk is-suġġett tad-data jkun tal-kunsens espliċitu tiegħu għall-proċessar. Min numru kbir tal-menti li waslu f'One News minn ħaddiema taċ-ċivil li rċivew il-fuljett anonimu tal-Partit Nazzjonalista ħadd minnhom ma tal-kunsens tiegħu lill-Partit Nazzjonalista biex jirċievi l-korrispondenza ta' dan it-tip. Artiklu 47 tal-liġi dwar il-protezzjoni u l-privatezza tad-dejta jgħid b'mod ċar li persuna li tkun instabet ħatja li pproċessat dejta personali bi ksur ta' artiklu 12 tkun ħatja ta' reat u tista' teħel jekk tinstab ħatja multa ta' mhux aktar minn 23,000 euro jew priġunerija għal 6 xhur jew multa u priġunerija flimkien.